Kif kien mistenni l-Prim Ministru Robert Abela għamel numru ta' ħatri ġodda fil-kabinet tiegħu. Chris Fern se jkun innominat ta' Malta għal karga ta' Kummissarju Ewropew aktar tard din is-sena wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għalhekk fix-xhur li ġejjin se jibqa' jservi fil-Gvern kemm fir-rwol ta' Deputat Prim Ministru kif ukoll bħala Ministru għall Fondi Ewropej għad-Dialogu Soċjali u l-Protezzjoni tal-Konsumatur. Ġozzena Abela se jkun qed jieħu post Fern bħala Ministru għas-Saħħa u se jibqa' jżomm il-Ministeru tal-Anzjanità Attiva. Malcolm Paul Aġuż Galea se jkun Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva. Chris Bonnet se jkun Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi. Wara li Robert Abela qaċċat lil Aaron Farrugia minn din il-kariga. Dan fil-waqt li Omar Farrugia se jkun Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi. Jonathan Attard, apparti Ministru għall-Ġustizzja, issa se jkun responsabbli wkoll għar-riforma fis-settur tal-kostruzzjoni. Clint Camilleri, apparti Ministru għall-Awdes, se jkun ikoll responsabbli mill-ippjanar. Miriam Dalli, apparti li se tkun Ministru għall-Ambjent l-Enerġija, se ssir ukoll responsabbli mir-riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Silvio Xkembri mbagħad se jkun Ministru għall-Ekonomija l-Intrapriża kif ukoll Proġetti Strateġiċi. Clayton Bartolo se jibqa' Ministru għat-Turiżmu u se tiżdidlu miegħu l-Indafa Pubblika. Glenn Bedingfield se jkun Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika. Stefan Zrindozzo Pardi se jkun Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali. Il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari l-oħra se jibqgħu jżommu il-kargi rispettivi tagħhom.